li xtlifna, dawl tiegħek u l-faraġ tal-qlub, għalina u fismek elisna, mill-ħsarat li ġarrabna fi dnub, tħallasni xomu lej fuq li modi, insalħtija tawlidek dajfin, u nadafna midbajja ta' ruħna, sabiex innejxu għal dejjem safin. Qarbilni u Alla u għara f'qalbi, għara nixmiexi fi triq ħażina u mexxini fi triq ta' dejjem. F'isem tal-Missier tal-Ben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tħalla u l-għada fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Iċċelebraw llum il-quddiesa proprja tal-ħamis fit-tieni ġimgħa tar-Randan. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-irwieħ Pawlu, Rosa u Loretu u Giuseppi Kutajjar. Ħuti jew nagħlfu ħtijietna ħalli niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Nistaqara l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena għad nibt ħafna bil-ssieb, bil-kliem, bil-għamil, billi ħalli l-mirjieti tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob il-imqazza Marija li jinveġni lill-anġel qaddisin kollha lilkom ħuti biex tolbu li għall-mulej Alla tagħna. Iħinna lina Alla li jista' kollox jafrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Nitolbu. U Alla, inti tħobb is-safa u troddulna mill-ġdid jekk nitili fuq. Mexxi lejk il-qlub tagħna u ħeġġiġna bl-Ispiritu Qaddis tiegħek biex inkunu qawwija fil-fidi u ħabrika fl-għemil it-tajjeb. Bibni Ġesu Kristu Sidna li Alla, miekiex wisalta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej, misħut il-bniedem li jittama fil-bnedmin, li jfittex il-qawwa tiegħu fil-ġisem u tidbiet qalbu mill-mulej. Ikun bħal siġra tal-għarar fix-xari li ma tara ebda ġidi ġej, li tagħmar far tikwi fid-deżert, art milħa fejn ħadd ma jagħmar. Imbirek il-bniedem li jittama fil-mulej u l-fiduċja tiegħu fil-mulej ikun bħal siġra ħdejlin ma mħawla beruqa mxenxla lejn il-wied. Ma tibżax meta tiġi sħana, il-weraq tagħha jibqa' jħaddar. Fis-sena tan-nixfa ma tinkeċċ u ma tgħidix milli tagħmel il-frott. Fuq kollox qalb il-bniedem kollha għerq u mħassra min jifhimha. Jien u l-mulej li nifli l-qalb u narbel il-ġewwini biex nagħti l-kull wieħed skont imġibtu, skont ma jkun nistħu emilu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Kien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Kien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama. Kien il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżina, li ma jqafx fi triq il-ħatin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebliħa, imma fil-liġi tal-mulej l-għaxqa tiegħu lejlu nhar jaħseb fil-liġi tiegħu. Kien il-bniedem li qiegħed fil-mulej u bħal siġra mħawla ħdejn nix-xijat tal-inima li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Kien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama. Mhux hekk il-ħżina, mhux hekk. Iżda huma bħal tibna li tajjara r-riħ, għax triq it-tajbin il-mulej jafa imma triq il-ħżina tintemm fix-xejn. Kien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama. Gloria odi fili le Cristo,
Gloria ħoti fili le Kristu. Ħen jindawk li jisemaw il-kelma b'qalb tajba u sinċira u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Gloria ħoti fili le Kristu. Il-mulej ma'kom. Għarim l-Evanġelju mqaddis kont sal-Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej: kien hemm raġel qani jilbes il-porpra u għażel mill-lifjan lena tiegħu kien li kuljum jagħmel ikla mill-aħjar. U wieħed fqir jismu Lażru li kellu ġismu ġerħa waħda kien imur jinxteħed ħdejn il-bieb ta' daru bix-xewqa li jiġba b'dak li jaqa' mill-mejda tal-għani. Sal-klieb kienu jmorru jilaqgħu l-ġrieħi tiegħu. Ġara li l-fqir miet u l-anġli ħaduh fi ħdan Abraham. Imbagħad miet ukoll l-għani u difnuh. Dan kif sab ruħu fi dbatijiet ħorox fart l-imwiet refa' ħarstu u mill-bogħod lemma lill-Abraham b'Lażru fi ħdanu u wolla leħnu qallu: Missier Abraham, ikollok ħnina minni u ibgħat lil Lażru ibil tar f'sebu fl-ilma ħajtaffili n-nixfa li għandi fil-sini għax qiegħed ninħaqar wisq f'dan in-nar. Qallu Abraham: ibni, ftakar li t-tajjeb tiegħek irċivejtu f'ħajtek, hekk ukoll Lażru il-ħażin irċiveh f'ħajtu. Imma issa huwa hawnhekk qiegħed jitfarraġ waqt li inti qiegħed tbati. Barra minn dan hemm vojt bla qies bejnkom u bejna biex min ikun irid jaqsam minn hawn għal għandkom ma jkunx jista' u anqas ma jgħaddu minn hemm għal għandna. Qallu l-għani: mela nitolbok, Missier, ibagħtu f'dar missieri għax għandi 5 taħwa ħalli jagħmlilhom twissija kif imiss li ma jmorrux huma wkoll jiġu f'dan il-post ta' dbatijiet ħorox. Qallu Abraham: għandhom lil Mosè u l-profeti jisimgħu lilhom. Qallu dak: le, Missier Abraham, imma jekk imur għandhom xi ħadd mill-imwiet jindmu. Iżda wieġbu Abraham: jekk ma jisimgħux lil Mosè u l-profeti anqas jekk iqum xi ħadd mill-imwiet ma jemmnu. Il-kelma tal-mulej. Mela miet il-fqir jgħidilna l-Evanġelju u kien meħud mill-anġli fi ħdan Abraham. Miet il-għani u kien midfun. Allura il-mistoqsija li nixtieq nagħmel hija din l-ewwel ħaġa: taħsbu li l-fqir mar il-ġenna għax kien fqir u l-għani mar l-infern għax kien sinjur? Le, le. Fil-fatt fl-Evanġelju jissemma fi ħdan Abraham għal-ġenna u skont il-Ġenesi kapitlu 13 Abraham kien sinjur ħafna. San Ġagbu f'kapitlu 4 jgħid: Alla jeqfilhom lil kburin imma lillum li jagħtihom il-grazzja. Lil-fqir salvatlu, lil-fqir salvatu l-umiltà tiegħu. Fil-miżerja sewwa u fl-inkapaċità tiegħu la kundanna lis-Sinjur u lanqas serqu imma b'umiltà poġġa lilu nnifsu għal ħniena tas-Sinjur. U s-Sinjur x'ikkundannaħ? Is-Sinjur ikkundannaħ il-ftaħir u l-gburija tiegħu. Il-fqir jista' jintilef bħall-għani jekk jinsa lill-Alla u jimmira biss f'ħajtu li jsir Sinjur. U l-għani jista' jsalva bħal fqir sewwa jekk ipoġġi lill-Alla qabel il-ġid kollu tiegħu sewwa u ġidu jgawdex ma' minnu fil-bżonn. Ħuti Alla ma jinteressax jekk intix Sinjur jew le. Alla jinteressax dak li hu moħħbi f'qalbna.
F'dan iż-żmien it-tajjeb, f'dawn il-jiem ta' salvazzjoni, ejjew nitolbu lil Alla jieqaf mulej mal-Knisja tiegħek nitolbu isma' anqal qlub il-bnedmin onja tad-dinja u qlub is-setanin tal-art biex il-ġid li għandhom jużawh ħajerfgħu mill-faqar u l-miżerja l-miljuni kbar ta' bnedmin li bħal Lażru lanqas biss għandhom ikel biex jixbgħu nitolbu. Tħallinix nittamaw iż-żejjed u nafdaw biss fil-bnedmin nitolbu. Dawwa l-fema ta' dawk li medjin bil-fruwat ta' dinja insew id-diġi quddiesa tiegħek nitolbu. Ħenna għal dawk kollha li inti sejjaħ tal-għandek minn din id-dinja wagħtihom il-mistreħ ta' dejjem nitolbu. Mulej Alla tista' kollox il-qattalb li qed nagħmlulek wagħtina li kull ma nagħmlu, naħsbu u ngħidu jkun għall-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Nfakkarkom ukoll illi dritt wara l-quddiesa illum ikonna il-Lectio Divina, dritt wara jkollna 10 minuti adorazzjoni u għat-8 nagħtu l-barka. Imbirek inti mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tibitek tajtna l-ħobs li nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsirajna l-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla dejjem. Imbirek inti mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsirajna x-xorb tar-roħ. Imbirek Alla dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Bis-sagrifiċċju li ser nofrulek Għawdex mulej l-emil tagħna ta' qiegħma biex dak li qegħdin nisqarbu bit-taħriġ tagħna tat-tjieba f'dan ir-Randan iħalli l-frott ukoll fir-ruħ tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nizzuħħal il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier quddiesa Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien irodulek ħajr. Jien tas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġrid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li jiżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk intennulek bla qiegħda. Qaddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddies tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdussija. Qaddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex jissiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh jibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam ta' dix-xibi tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara dik l-ħajr kalċi ġarad il-ħajr ta' ix-xibi tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dawn il-misteru tal-fidi, nħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, naflu lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nraddu lek ħajra x'oġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u bid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxarda mad-dinja kollha, u taf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franċesko, mal-Isqof tagħna Mario, mal-Isqifijiet u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Pawlu, Rosa, Loret u Giuseppi Kutajjar li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati li jilna wkoll il-wer tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġosep, mal-Apostli, ma' San Ġorġ, Marzu u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu ta' dinja. Għamili magħhom, infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jenata li lek Alla missietis ta' kollox flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bejn Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-semawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina l-lum, għafrilna d-nobietna, bħalma nafru li l-minuħati għalina, għadaħannix fit tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Elisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fiż-żmienna biex inkun ħilsa dejjem midnub mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew nittamaw ilejna u l-imiġi tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apposti tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħarix lejn nabietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slimu laqda li inti trid fiha, inti tgħix bis-sartan għal dejjem ta' dejjem, il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Alla li tnieħed nobiet ta' dinja dan ħaruf Alla dan nieħed nobiet ta' dinja ħin jien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistgħolix titħol tagħti is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun minn fejqa. Ħin dawk li triqthom bl-ħtija li jimxu fil-liġi tal-mulej.
Nitolbu. Alla għamel li dan is-sagrifiċċju li joffrejnielek jibqa' jaħdem fina bil-ħidma qaddiesa tiegħu li nwettquh bl-għemiel it-tajjeb tagħna bi Kristu Sidna li mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil mulejja. Issa nibdew dritt il-Lectio Divina. O Ġesu tal-akbar ħniena, isma' talbi kun ħanin, b'soba kbira qalbi mnikta, għal dnobiti u iskefrin. Henna lija, o Ġesu żgur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jinħarrid. Il-ruħ li fuqhom waqgħat torri ta' Silwam waqgħatilhom tasbu intom li kienu iżjed ħatja minn nies l-oħra ta' Ġerusalemm, le ngħidilkom, imma jekk ma tindmux il-koll tintilfu xorta waħda. Waqalilhom din il-parabola. Wieħed kellu s-siġra tat-tin imħawla fl-għalqa, ma rifittex il-frott fija u ma sabx. Għalhekk qal lil dak li kien jaħdimlu l-għalqa, ara. Ili 3 snin niġi nfittex il-frott f'din is-siġra tat-tin u qatt ma sibtilha. Mela aqlaħħa, għax għalfejn se tibqa' tkiet l-art. Iżda dak wieġbu, inti ħallija Sinjur għal din is-sena sa ma nasqilha madwarha u nagħtiha d-demel. Id-dieħla għandha minn tagħmel il-frott, jekk le aqlaħħa. Dan l-Evanġelju li ħanaqraw il-Ħadd huwa maqsum fi 2. L-ewwel parti tikkonsisti f'kumment li Ġesu jagħmel fuq xi aħbarijiet ta' żmienu, it-tieni parti tikkonsisti fil-parabola tas-siġra tat-tin. Il-Vanġeli jgħidilna ġew xi ħuta Ġesu u qalulu b'dawk il-Galilej li Pilatu kien ħalla d-demmhom ma' dak tal-vittmi tas-sagrifiċċju tagħhom. Il-Galilej. Bit-terminu Galilej kif jikkummenta Giuseppe Flavio għex kważi ma' Kristu, għex bejn is-sena 37 sas-sena 100. Kien storiku Ruman ludi. Ekku, jgħidin Giuseppe Flavio li m'għandniex dan il-terminu naqduh sempliċement mad-żona ġeografika, ġifieri nies min-naħa ta' fuq, il-fuq mis-Sammarija, fejn fil-fatt kien għatta ħafna żmien Ġesu. Imma pjuttost dan it-terminu Galilej għandna nifhmu bih grupp rivoluzzjonarju, grupp ta' briganti, jisu terroristiku kontra ir-Rumani, differenti mid-Żeloti. Ekku, issa għandna l-ewwel fatt tal-kronika li kien għamel ħafna storbju fi żmienu dan il-fatt, aktarx huwa il-fatt li jissemma wkoll fl-Atti tal-Apostli kapitlu 5 meta Ġuda il-Galilew ma' ċertu wieħed Sadok il-Fariżew kien mexxa rewwixta kontra ir-Rumani. U dan għaliex Pilatu
sewwa bil-lejl kien poġġa xi ġbijat ta' Ċesari f'Ġerusalemm li wieħed ma setax ipoġġi ġbijat bħal dawn fil-belt ta' Ġerusalemm. Barra minn hekk Pilatu rid juża wkoll il-flus mogħtija għas-sagrifiċċji biex jibni akwadott. U Ġuda il-Galilew u sħabu sewwa dawru it-tribunal ta' Pilatu imma spiċċaw ħażin għax Pilatu din l-azzjoni ħada binkejja għall-Imperu Ruman u ma ħasibiex darbtejn biex qabad u qatel lil Ġuda u lil sħabu ħdejn l-artal tas-sagrifiċċju fit-Tempju. Ekku, l-istraġi ta' Pilatu fuq il-Galilej fil-fatt saret waqt li l-qassisin kienu qed joffru xi ħrief fuq l-artal tas-sagrifiċċju u ġara li id-demm tal-vittmi ta' Ġuda l-Galilew u sħabu qed tħallat mad-demm tas-sagrifiċċju u dan naturalment kien qajjem skandlu kbir. U Ġesu jgħidilna l-Vanġelu qabad u qalilhom taħsbu intom li dawn il-Galilej kienu iżjed midinbin mill-Galilej l-oħra bis-sofrew dan kollu? Le, ngħidilkom, imma jekk ma tindmux il-koll tintilfu bħalhom. Ġesu hawnhekk ma qalx li l-Galilej kienu innoċenti jew ma kinux midinbin, imma qal li ma kinux aktar midinbin minn sħabu. U l-Vanġelu ikompli, jew dawk it-18 il-ruħ dan huwa t-tieni fatt li fuqhom waqa' it-torri tas-silwaħ waqgħetilhom taħsbu intom li kienu iżjed ħatja minn nies l-oħra ta' Ġerusalemm, le ngħidilkom, imma jekk ma tindmux il-koll tintilfu xorta waħda. Ekku, it-tieni ġrajja fl-aħbarijiet illi Kristu ikkummenta fuqha kienet traċedja meta it-torri ta' silwaħ waqa' u qatel 18 ruħ. Issa għalkemm din il-ġrajja kienet magħrufa sew fi żmien Ġesu, imma għal xi raġuni jew oħra ma ġietx imsemmija f'dokumenti storiċi jew dawn id-dokumenti probabbli għax huma mitlufa, ġifieri ma nafu xejn iktar minn hekk. Silwam kienet żona eżattament barra il-ħitan ta' Ġerusalemm fejn barra t-torri nafu fi żgur li kien hemm l-għadira ta' Silwa li hi fil-fatt ix-xena ta' wieħed mill-mirakli l-kbar li jagħmel Ġesu fl-Evanġelju skont San Ġwan kapitlu 9. Issa l-mistoqsija din wara dawn iż-żewġ rakkonti, għaliex din il-mistoqsija, din il-kurżità u għaliex Ġesu ikkummenta. U sabiex inwieġbu rridu nitkellmu mir-retribuzzjoni. Ir-retribuzzjoni x'inhi hija l-punizzjoni mogħtija lil xi ħadd bħala vendikazzjoni, jew biex nużaw kelma forsi iktar ħarxa, mogħtija bħala tpattija ta' emil ħażin jew minħabba qatt kriminali. Dan l-Evanġelju żgur li jfakkarna f'din il-problema. Problema kbira li kellhom iħabtu magħha l-awturi tal-kotba tal-erf. Il-grazzja u r-retribuzzjoni. Sa mill-bidunet, Iżrael kien jaċċetta li Alla jikkastiga l-ħżiena billi jibatilhom uġigħ fiżiku jew faqar jew anke mewt qabel ix-xuħija. Imma lit-tajbin iżommhom sħaħ, sinjuri u mewt fix-xuħija. Issa għalkemm il-kotba tal-erf ippruvaw jgħalmu lin-nies li l-misteru tad-tbatija huwa muħbi f'Alla u mhux għax il-bniedem jimmeritah jew le xorta waħda Iżrael baqa' maħkum minn din l-idea antika ta' retribuzzjoni. U aħna wkoll mhux l-ewwel darba li jinwaħħlu f'Alla għal xi azzjoni kera jew sabiħa. Il-Vanġelu jkompli jgħid, le ngħidilkom imma jekk ma tindmux il-koll tintilfu xorta waħda. Ġesu jieħodha kontra l-opinjoni ħażina li kellhom dwar Alla. Għax il-poplu kif qedtilkom kien baqa' iżomm li l-kawża ta' dawn iż-żewġ disgrazzi kien Alla.
biex jagħmel ġustizzja, jisu vendikazzjoni tpattija minn dawn il-vittmi. Imma Ġesu juri li Alla mhuwiex vendikattiv. Alla ma jfittix il-mewt imma il-ħajja. U l-Vanġelu jgħidilna imma jekk ma tindmux il-kol tintilfu xorta waħda. Il-kelma l-iktar importanti hawnhekk il-verb tindmux metanoite bil-Grek. Li xi tfisser tindmux? Terġa' taħsibha. Tifhimha differenti. Jekk ma terġax taħsibha sew, ġifieri jekk ma tifhimix differenti, ħatlaqqata. Ħadd ixi kondannat. Imma naturalment din l-indiema ma tridx biss tkun fuq livell mentali, imma trid tkun bidla fil-qalb, fir-ruħ. Sewa x'rid ngħid, inbiddel ħajti mhux biss għax jaqbilli, ġifieri naħseb li jekk inkompli sejjerek b'din l-imġiba jien ħanitfarrak. Le mhux għalhekk, imma għax jien ħanbiddel ħajti għax ninnamra ma dak li huwa sewwa, ninnamra ma Alla. Mela Ġesu jgħid ta' madwaru li dawk il-vittmi li sfaw maqtula ma kinux aktar midinbin mill-oħrajn kollha li ma mitux. Il-ħajja u l-mewt jiddependu minn kemm aħna lesti li kontinwament intejbu ħajjitna. U għandna ħafna eżempji bħal dan fl-Iskrittura biżejjed insemmu in-nies ta' Ninwe illi għamlu indiema xierqa u salvaw. U l-istess fil-persuna ta' San Mattew, l-Apostlu. Imma jekk ma tindmux il-kol tintilfu xorta waħda mela Ġesu bit-tweġiba tiegħu ċaħad 4 fehmiet li xi nies kienu jżommu u xi wħud oħrajn minna għadhom iżommu. L-ewwel ħaġa, id-tbatija mhux vera hija proporzjonata mad-dnubiet li wieħed jagħmel. Tagħmel dnub żgħir mela tbatija żgħira, dnub kbir mela tbatija kbira. Ġesu din ċaħadha. It-tieni ħaġa, l-accidenti, l-accidents mhumiex imnisla minn Alla bħalli kieku Alla ta' Ġesu Kristu huwa Alla vendikattiv jew jixteki tat-Tielet. Id-tbatija qiegħda fin-natura tagħna. Jew ġiba l-bniedem stess bl-azzjonijiet tiegħu. Aħna x'nistgħu nagħmlu? Aħna nistgħu biss nitolbu lil Alla sabiex jieqaf magħna fid-tbatijiet. It-tielet x'ċaħħad iktar Kristu. L-azzjonijiet koroħ ma jiġrux biss lin-nies ħżiena, imma jiġru wkoll lin-nies tajbin. U r-raba' ħaġa, m'għandniex id-dritt naħsbu ħażin falla, anzi, li taħseb ħażin falla huwa forma ta' atejiżmu. Jiġifieri ma tkunx temmen falla ta' Ġesu Kristu li bħal dak il-missier tal-parabola tal-ibn il-ħali dejjem jistenna li l-ibnu bideh miftuħa u mhux jikkundannah u jpattijielu. Mela, meta madwarna tiġri xi ħaġa kera, m'għandniex inwaħħlu falla jew fil-persuni milquta. Ġesu jgħallimna biss sabiex nużaw dik il-ġrajja kera għal konverżjoni tagħna. Imbagħad it-tieni parti tal-Vanġelu u qalilhom din il-parabola. Wieħed kellu siġra tat-tin imħawla fil-għalqa. Fit-tieni parti tal-Evanġelju Ġesu jirrakkonta parabola li nsibuha biss fil-Vanġelu skont San Luqa. Jista' jkun li forsi Luqa ħal idea ta' din il-parabola tas-siġra tat-tin minn Marku jew minn Mattew. Imma ekku fejn jekk ħada minn għandhom it-tnejn, imma fejn Marku u Mattew spiċċaw biex saħħtu s-siġra, Luqa jifhimha mod ieħor. Mela din hija parabola u għalhekk irridu nifhmu s-sinifikat tagħha. Il-parabola tgħidlek wieħed kellu, dan il-wieħed minnu, dan il-wieħed skont il-parabola huwa Alla. Alla hu s-sit tas-siġra tat-tin u ħażin għalina jekk naħsbu li aħna s-sidien. Issa, xi tfisser Alla huwa s-sit tas-siġra tat-tin? Is-siġra tat-tin xi tfisser? Mela, f'nofs id-dwieli tal-Palestina kienu jiġu wkoll imħawla xi siġar oħra tal-frott fosthom is-siġra tat-tin. Issa, fl-Antik Testament
is-siġar l-aktar komuni li kienu jirrappreżentaw il-poplu tal-Alla kienu l-aktar id-dilja u ż-żebbuġa. Imma is-siġra tat-tin fil-fatt kienet ukoll sinjal tal-poplu ta' Alla. Bħalma nsibu pereżempju fil-profeta Ożeja, ara xejn Ożeja, bħal tina bikrija fis-siġra tat-tin rajt lil missirijietkom. U Ġeremija, irrid kieku niġborhom jgħid il-mulej, imma ma baqax għeneb fid-dilja u anqas tin fit-tina imqar il-weraq dbil. Mela din il-parabola titkellem minn siġra tat-tin li huwa l-poplu il-mażul tagħna tal-Alla, il-Knisja, il-ġema imsejħa. Mar ifittex il-frott fija jgħid il-Vanġelu u ma sabx. Skont San Luqa, din is-sentenza hija l-ġudizzju ta' Alla fuq ir-realtà tal-poplu tiegħu f'relazzjoni miegħu. Mhux hekk, ma sabx frott, jiġifieri is-siġra ma kinitx qed tirrispondi għal sida, il-poplu ġifieri ma kienx qed iwieġeb għar-rieda ta' Alla. U għalhekk il-Vanġelu jgħidilna qal lil dak li kien jaħdimlu l-għalqa. Dak li jaħdimlu l-għalqa huwa Ġesu Kristu. Illi b'tant kura kien jieħu ħsieb l-għalqa. 3 snin ara ilni niġi nfittex il-frott f'din it-tina u qatt ma sibtilha. 3 snin għal xiex qed jirreferu. 3 snin jirreferu għal 3 snin ta' missjoni, ġifieri predikazzjoni u mirakli li b'tant imħabba wettaq Ġesu Kristu mal-poplu tiegħu. Imma minkejja din il-kura kollha, il-frott qalb il-poplu ma nstabx. Issa ngħiduha kif inhi. Dan jidher ġudizzju pjuttost ikraħ fuq il-poplu li għal 3 snin ta' missjoni ma kienx hemm respons għal Kristu. Aħna nafu li għalkemm il-maġġoranza fis-sija tal-prova telqu lil Kristu, imma insomma xorta waħda kienet fadal nukleu kwalitattiv fil-poplu tal-Alla rappreżentat minn Marija, San Ġwan u xi ftit disċipli oħra. Imma din is-sentenza insomma 3 snin oħra inni niġi nfittex il-frott f'din it-tina u qatt ma sibtilha għandna nifhmuha maquda ma ta' warajja. Jiġifieri il-frott tal-poplu ma kellux jiġi speċifikament mill-predikazzjoni u l-mirakli ta' Ġesu, imma mill-aħħar fażi fil-ħajja ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-Vanġelu jkompli jgħid, mela għal-aħħar, għax għalfejn se tibqa' tkit l-art. Is-sit jiġifieri Alla ikompli jagħmel is-sitwazzjoni aktar traġika bħal donnu irid jgħid, la ma tagħmilx frott, m'għandix nambija, sewwa jien ma rridix. Imma niftakru li hawnhekk Luqa kien espert sewwa fil-letteratura Griega u allura jaf jirrakkonta kif joħroġ l-effett fil-kliem ta' Kristu. U l-Vanġelu jkompli jgħid, iżda dak wieġeb u qallu, inti ħallija Sinjur għal din is-sena sa ma nasqilha madwara u nagħtiha d-demel. Il-qaddej veru tal-għalqa li qabel qedtilkom jirrappreżenta lil Ġesu Kristu juri paċenzja kbira billi ħajamel dak kollu li hu possibbli biex isalva s-siġra. Jifieri ħajamel minn kollox biex lilna isalvana, għax kif qedtilkom is-siġra tirrappreżenta lilna. Id-dieħla jgħid il-Vanġelu għandha minn tagħmel il-frott, jekk le aqlaħħa. Kristu ma jixtieqx li 3 snin ta' evanġelizzazzjoni tiegħu jisfaw fix-xejn, bħal dik is-siġra li wara tant kura ma tagħmilx frott. Imma ser jistenna sena oħra fejn f'dik is-sena Kristu ser jagħmel minn kollox sabiex dik is-siġra daqshekk maħbuba minn Alla tagħti il-frott mixtieq. U fil-fatt Kristu jagħti ħajtu għall-bniedem. U minn dak is-sagrifiċċju divin din is-siġra li Alla ħawwel sa minn żmien Abraham tinbidel f'siġra ġdida. Il-poplu l-ġdid ta' Alla, il-Knisja li l-kol kemm aħna membri. U nispiċċa din il-lezzju billi ngħid ejjew mela nkunu konxji ta' dialogu
li hemm bejna u bejn Alla. Jiġifieri ngħixu bindiema ta' vera fina. Dan hu dialogu li ma jistax jinqata'. Għax Alla tagħna huwa dejjem ħaj, huwa dejjem preżenti, anke jekk aħna xi kultant il-qalb tagħna torqod u titbiet minnu. Alla ma jistriħ qatt, Alla ma jistriħ qatt jaqarribna dejjem leħ. Għax kif jgħid Sant Wistin, Alla ħalaqna għalih u qalbna ma tistriħx jekk mhux fih. Issa nagħmlu fil-waqt li inkomplu nimmeditaw u nikkontemplaw dawn il-kelmiet tal-Vanġelu nagħmlu l-adorazzjoni.
li fija Kristu jitqiegħed bħala ikel issir it-tifqija tal-passjoni tiegħu. Ir-Ruħ timtela bi-grazzja u lilna jingħata ir-ran tal-ħajja dejjem. Dan jissejru għall-potenza San Ġorġ,